Il-preżenza tagħna hawnhekk illum mhijiex biss biex insemmu l-kisba li għamlu misserijietna meta nfatmu mill-ħatma u mir-rabta kolonjali, iżda hija wkoll turija is-sitwazzjoni kburija li bħala Workers Union lura fl-1979 konna protagonisti fil-ħidma li saret biex pajjiżna jikseb il-ħelsien sħiħ tiegħu. Fuq din l-għolja tal-ħelsien tfakkar il-batija li għaddew minna ġenerazzjoni oħra issa fl-aħħar irnexxielhom ikollhom rajhom f'idejhom irid insellem il-memorja ta' George Jones li dakinhar tal-31 ta' Marzu bħala Segretarju Ġenerali ta' Workers Union xel it-torċa tal-ħelsien li serviet biex iddawwal it-triq il quddiem. Dan kien mument storiku li kompla jsaħħaħ il-ħidma ta' din il-Union li fi ftit xhur l-oħra se tkun qed tiċċelebra 75 sena mill-ħolqien tagħha. Kien mument li jibqa' jiddistingwina u jidentifikana bħala Union li sa mill-bidu tagħna kellha rabta mal-iżvilupp politiku u soċjali ta' pajjiżna. Kien il-bidu ta' triq il-qudiem. Il-fondaturi tal-Workers Union minn dejjem ħassew il-ħtieġa li joħolqu din l-għaqda tal-ħaddiema biex tiddefendi, tiggarantixxi u taħdem għal futur aħjar għall-imsieħba tagħha, il-familji tagħhom u fuq kollox għall-poplu magħhom. U għalhekk li Workers Union kienet dejjem protagonista u sħab soċjali ewlieni matul dawn l-aħħar 75 sena. Dan għaliex dejjem hemmhekk fil-poplu Malti li kapaċi joħloq u jibni l-futur ta' pajjiżu. Ħadd ma qadet qalba biex tikseb dak li huwa ta' ġid ħaddiema u ma waqfet quddiem ħadd biex jinkisbu drittijiet u kundizzjonijiet aħjar. Iżda llum ma ġejniex hawn biex nitkellmu fuq il-passat biss, iżda wkoll fuq il-futur. Aħna obbligati li dik il-bidla li bdew ta' qabilna fil-79 inkompluha. Dan huwa żmien biex noħolqu soċjetà aktar ġusta, aktar ugwali u aktar soċjali. Issa huwa l-waqt li ħadd ma jibqa' lura u l-ħaddiem ikompli jimxi l quddiem. Dan jiġri biex jeħtieġ inkomplu bil-ġlieda kontra l-prekarjat. Wasal il-mument li pajjiżna li tigawdi minn żvilupp ekonomiku bla preċedenti jaraf li ma jistax jibqa' ikollok diskriminazzjoni bejn ħaddiema li qed jaħdmu l-istess xogħol li jista' jitħallsu differenti għaliex huma impjegati mhux mal-istess sit. Bħala Workers Union nisqu li l-liġi għandha tinbidel biex din ir-realtà ġdida li teżisti f'kull post tax-xogħol tiġi indirizzata u l-ħaddiema kollha jibdew igawdu ħlas igwali li jkun jinkludi leave, shift allowance, ħlas għal ħdud u festi pubbliċi u nazzjonali. L-ebda ħaddiem m'għandu jkun trattat b'mod differenti sempliċiment għax huwa ħaddiem tal-kontrattur. Wasal ukoll iż-żmien li f'kull post tax-xogħol jiżdiedu l-miżuri favur il-familja fosthom il-festi pubbliċi u nazzjonali li jaqgħu s-sibt kulħadd u li għandhom jingħataw kollha minn din is-sena. Huwa wkoll mitlub li jiddaħħal il-medical leave li Workers Union ilha tisħaq fuq biex ngħinu lil dawk l-iktar baturi. Issa huwa l-mument fejn il-ħaddiem igawdi iktar minn dan is-suċċess ekonomiku. Anki fuq livell Ewropew, il-ftehim provviżorju mill-fuq bejn il-Ministri tal-Unjoni Ewropea, il-Kunsill u l-Membri Parlamentari Ewropea jgħid il-ħaddiema bil-bawta temporanja mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea għandhom jieħdu paga gwali għal xogħol ugwali fl-istess post tax-xogħol. Dan il-ftehim jirrifletti ir-realtà soċjali, ekonomika u politika tal-Unjoni Ewropea. Il-ħelsien ifisser ukoll ħelsien fil-ħsieb tagħna. Illum il-postijiet tax-xogħol is-soċjetà tagħna huma aktar diversi minn qatt qabel. Għandna naħdmu aktar biex inneħħu kull preġudizzju lejn dak kollu li huwa differenti minna u noħolqu soċjetà aktar inklusiva. Flimkien irridu naħdmu għall-integrazzjoni u rispett reċiproku. Nitalmu ngħixu flimkien. Anki hawn nemmen li Workers Union għandu tkun protagonista bħall-passat biex maqdi toħra mhux governattivi naħdmu għal ħolqien ta' soċjetà ġusta u inklusiva. Dol kollu wassalna l-kwistjoni tal-familja. Il-Workers Union fil-waqt li diġà ltaqgħet mal-Ministeru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarità Soċjali fejn isamna ħsibijiet tagħna, issa qed naħdmu fuq aktar proposti biex jitressqu lill-Gvern ħalli nindirizzaw din il-problema li qed tolqot ħafna ħaddiema u familji tagħhom. Finalment qegħdin hawnhekk biex għal darb'oħra nġeddu l-impenn tagħna lejn ħidma akbar biex noħolqu xogħol ta' kwalità u karrieri għall-imsieħba tagħna, stabbilità fil-postijiet tax-xogħol, ugwaljanza u soċjetà aktar inklusiva. Impenn li għandu jwassal biex aktar ħaddiema jkunu jistgħu jtejbu l-futur tagħhom u tagħhom il-kol u fuq kollox ikunu f'qagħda li jasperaw għal futur aħjar.